Għawċi u familja River of Love madwar Malta u Għawdex. Il-lejla għanna waħda mill-dawk li jieħdu ħsieb bħala komunità, bħala familja River of Love, waħda minn dawk ukoll li huma responsabbli hija djakna ordnata wkoll ma' żewġa u Fabien u Brendan li jieħdu ħsieb iż-żgħażagħ il-grupp taż-żgħażagħ minn 13 sa 18. Ħanħalli fidej il-mulej biex illum jitkellem il-mulej minn fomma għal-messaġġ li l-mulej preparalna. Fidejkom, fidejk, sissi. Thank you. Gloria lil-mulej. Turbulenza sħiħa biex wasalta hawnhekk illum. Però l-ewwel ħaġa li nixtieq hija li tqumu bil-wieqfa ħadd titolbu miegħi u ntolbu flimkien. Mulej qaddis. Nitolbok missier biex tieħu over inti din is-sezzjoni illi inti għandek għal uliedek mulej qaddis, għalija wkoll missier. Li tieħu over u titkeħroġ inti minn fommi missier qaddis. Ejn inkun iktar sensittiva għal kelma tiegħek mulej qaddis illi għandek dak il-ħin għalihom missier għalina kollha. Għal glorja kbira tiegħek mulej qaddis u nitlob missier għal kull wieħed u waħda milli hawn fil-Knisja u dawk li qed jisimgħuna missier biex jkollhom il-widna speċjali li inti għandek twassal għalihom il-kliem tiegħek għażiż. Għal glorja kbira tiegħek nitlob dan. L-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja l-ġenituri spiritwali tiegħi illi tawni din l-opportunità biex niġi hawnhekk illum. Mela, turbulenza sħiħa, l-fatt huwa il-pastor talabni biex nwassal kelma fuq kuraġġ. U emnuni li ġejt it-testjata u għadni għaddejja minn test sa ftit ilu għax fil-5:15 kont għadni xogħol għax telqet is-sistema tax-xogħol bdiet teħel. L-għadu kemm vera ma rridx. U kelli ħafna titli u bdew ġejjin u l-bieraħ rid inqatta' ħin mal-mulej u minn kollox beda ġej. Kun ta' testimonjanza ħajja, ħobb, ġisem wieħed, awtorità fi Kristu, tieħux offiża, tagħtix offiża. U nista' ngħid li llum kemm il-praise and worship kif ukoll missierna spiritwali kien introduzzjoni tal-ġen għax hija in line ma dak li l-mulej irid iwassal illum u kompli jagħtini. It-titlu tal-lum hija Kuraġġ tal-Jun. Naf illi fil-ħajja Kristjana mhijiex faċli fil-verità nkunu realistiċi, imma għaliex mhix faċli. Nista' nassigurakom li mhuwiex tort ta' missierna tas-sema, mhuwiex tort tiegħu. Imma huwa tort tal-għadu illi jiġi biex jisraq, jkisser, jfarrak, joqtol, jifret u jagħmel dak kollu l-kontrarju. Għaliex? Għaliex jiena u inti maħluqin fuq l-immaġni ta' Alla, tal-Kreatur. U l-għadu ma jiflaħiex dik, ma felaħiex. X'għamel, ir-ribella rvilla. Għaliex, għax dak kollu illi hu kellu żbuħija dak id-daq sabiħ joħroġ minnu, tella kollu għal rasu. U rrid ikun Alla. Imma jaralu. Sfortunatament ħafna drabi nqgħu fil-ġisem. Ħafna drabi. Naħseb kull jum xi kultant meta jiġrilna xi ħaġa. Aħsbu fi problema li għaddejjin personali. Li żgur xi ħaġa jekk ix ix-xogħol, jekk ix hawnhekk, jekk hix l-aħwa, jekk ix fil-aħwa tan-naturali tagħna fid-dinja. Aħsbu f'dik hemm xi ħaġa, hemm xi problema li għaddejjem minnha żgur hemm xi ħaġa. Dak il-ħin ngħidlu iwa mala mulej. Naħseb dak il-ħin jkollna bżonn.
Daqqa ġo moħna eka. U jgħidlek issa ngħidlek jiena. Minna ħatal-mulej. Għaliex? Għax enut leħ ngħid lilu jien. Għax dak il-ħin idin ninsew li aħna għandna l-awtorità fi Kristu. Għandna l-isem fuq kull isem. Għandna l-isem ta' Sidna Ġesu. Bħalma qalet waħdi, dak is-salib. Dak is-salib, dak Ġesu li jagħmel kollox għalina. U aħna immala missier. Ta' ġo moħħok jagħmellek u jgħidlek għala ħassaqsi lilu. Imma aħna jrid ikollna kuraġġ tal-jum. Għaliex? Għax aħna jridu niftakru f'din naqa karawetta li għandna illi aħna mhux aħna il-jien irid jispiċċa. Aħna għandna l-mulej, il-Ġesu għandna l-Ispirtu Santu, għandna t-trijun jgħix ġo fina. Mhijiex aħna, jekk ħanieħu b'awtorità, minix ħanoħod awtorità fisem Fabien, jew fisem il-pastur, ħanoħodha fisem Ġesu Kristu. Il-verità, meta tkun għaddej minn battalja, meta nkunu għaddej minn battalji, ma jkollokx saħħa. Meta verament tkun għaddejja minn ħafna, ġili laqqas ikollok abtit tagħmel xejn id-dar. Tħossok maqtuħ minn saqajk, ma tkunx tafsa taqbad tagħmel iżjed. Imma moħħok kun fl-isħab, qas tibda taħseb. Meta jkollok affarijiet ta' dar jew xogħol, qas tibda tikkonċentra. Dawn huma kollha affarijiet normali li għaddi minnhom kulħadd. Kulħadd. M'hemmx jien inti u dik jew għax aħna idejna hawnhekk nipritkaw. Għadkom qastafu kemm tottalina din il-kelma illi aħna wkoll ngħaddu minn affarijiet kuljum. Jien l-ewwel waħda. Kuljum dejjem isib ma xiex ħajaqbad l-għadu. Imma rrid niqpa soda. Sa dalodu stess kpejt mal-mulej verament. U mbagħad illum ix-xogħol sal-5:15 weħilna, s-sistema weħlet. U jsejra ħanitlaq ma nitlaqhomx. Bidu nħossni skomda. Dej ngħidu ma' mulej. Għamilni favor li ma tgħidlix titlaqx. Ħammur, m'ammurx. Għettela, nista' nitlaq. Għad li mur, u mux tlaqta, ġrejta, biex nibda nillesti biex inkompli l-kelma, għax ċempilli Brandon, inti okej, l-lesta għas, li għadni minix lesta, għadni ma għamiltix, għadni ma minix lesta, ma nafx ħana, għadni minix lesta, biċċa lem, karta lem. Imma f'nofsija, għadna kollox. Għaliex, għax mux bis-saħħa tiegħi. Imma bis-saħħa ta' Kristu għemnuni kieku jiena minix edaw. Żgur definitely minix edaw hekk. Illum nista' nassigurakom illi huwa l-anniversarju ta' 12 sena li jilni River of Love. Ġifieri l-mulej veru, rrid. Taqtawx qalbkom. Ħajkolkom challenges ħafna. Ħassibu l-pastur jirrabja kemm il-darba. Ma naqblux tiġri. X'tagħmel? Lilu tagħna missier. M'hemmx tagħmel. Miegħu ikollna nkunu. U ovvjament lill-Pastor Marjella bħala om. Imma Gloria lil mulej. Imma x'ħanamlu mal-mulej? L-ewwel ħaġa li se nagħmlu llum hija il-mulej ħassek fas-spirtu tiegħi hija illi minn dak kollu li aħna għaddejjin, kulħadd jaħseb f'dik il-problema bħalma bdejna fil-bidu. U il-mulej iridna nilbsu l-armatura. Illum ġifieri xi ħaġa skrittura illi
kulħadd jafa, imma hemm bżonn illi aħna nilbsu l-armatura. Ejja morru flimkien Efesin 6, vers 13. Li tajtek. Efesin 6, vers 13. Għalhekk, ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażin u wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha, iżommu weqfin, żommu sħiħ mela, ħażmu ġembejkom bil-verità. Ilbsu l-kurazza tal-ġustizzja u xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju tas-slim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tista' titfaw il-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqbdu x-xabla tal-Ispirtu li hi l-kelma tal-Alla, jitolbu dejjem fl-Ispirtu u kull xorta ta' talb f'kull ħtieġa issru fih bla ma tieqfu u jitolbu ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Mela hawnhekk irridu nkun niftakru illi din mhijiex ġast ktieb jew sensiela ta' kotba jew xi romanz għalkemm hija romanz kultant fi ħafna kliem biex jinkoraġġina u nkunu nistgħu nfittxu dik il-imħabba. Però nista' nassigurakom li din hija x-xabla il għaliex meta tispjega f'Revelazzjoni kif inhu il-mulej dul-għajnejn tan-nar. U meta jitkellem jirriet l-art. Mela aħna maħniex aħna li ħanitkellmu, imma għal-mulej li se joħroġ u għal-Ispirtu tal-Alla jekk verament aħna nafdaw fil-kelma tal-Alla. U hawnhekk hawn vers verament interessanti għax jgħidlek itolbu dejjem fl-Ispirtu b'kull xorta ta' talb u f'kull ħtieġa jissru fih bla ma tieqfu u titolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Il-qaddisin mhux dawk l-istatwi li hemm minn barra, please note. Il-qaddisin huma aħna. Minu veru ta' Kristu. Dawk huma il-qaddisin, għax il-qaddisin huma min iridu lil-mulej magħhom, il-familja. Min hawn iridu nibdew. Irridu naraw revival, irridu naraw bidla, trid tibda mill-familja tagħna. Illi nitolbu għal xurxin. Mhux nitfaw il-vleġeġ tan-nar bajnejna. Imma nitolbu għal xurxin. Infatti nistgħu immorru l-ewwel Korintin wieħed tnej. Fejn hawnhekk jgħid li l-Knisja tal-Alla li qiegħda f'Korintu hawnhekk qiegħda Malta, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' daw kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu is-sit tagħhom u tagħna. Grazzja u sliem minant Alla missiena u l-mulej Ġesu Kristu. Ġifieri hawnhekk hija skritturali li meta aħna ngħidu li aħna qaddisin u mhux qed ngħidu għal qaddisin għal karta pesta li tmur tħares leha u qisek tibża minnha x'taħseb li ħadd inżel għalik. Imma qaddisin nies jiena u inti. Jekk hemm xi ħadd li inti ma taqbilx miegħu, tortijek trid tiddilja magħha. M'hemmx dak u dik u l-oħra u l-ieħor ma qbilx dak il-ħin. Insa murħu tej u kafè ma' oħtok. Għax aħna bħala qaddisin, aħna ikkunsagrati għal mulej.
Mela jekk aħna konsagrati għal-mulej, aħna irridu nimxu skont l-iskrittura, jkun hemm min jipprova jsib it-trofijiet, mhux problema, illum hawn ħafna laħam illi inti fejn Alla jiżirek, inti trid tiqba'. Għax jiena u inti irridu nifjorixxu, irridu inxandru l-kelma, irridu nkunu ta' testimonjanza, mhux għaddejjin, rajta lil dik, rajta lil ieħor, jew tibda tberraqek, tibda tgħid ħanet ilha jew lix ħan nagħmel. Mhux hekk. Aħna jirdu nibdew minn hawn insewwu l-ġrieħi. Ma nistgħux hawnhekk inkabru jew nagħmlu feriti. Jekk saru nindmu. U mbagħad bħalma saret grazzi mulej il-mejda tar-rekonċiljazzjoni. Fejn naħna ħanirrekonċiljaw fejn ħanindmu ta' dak li sar ħażin, indimna ta' dak li għamilna ħażin u ġejna hawn nirrekonċiljaw mal-mulej ukoll. Hekk għandna llum kif kellem ukoll il-passer, grazzi mulej, illi għandna nkunu ħaġa waħda. Ixini irrelevanti s-sitwazzjoni. Il-ġisem ma jatikx, kif għadna fil-bidu, illi xi kultant tħossok qed tinqata' minn saqajk qas ikollok aptit tagħmel xejn. Dwejja ma tkunx taf kif ħadd approachja n-nies, kif ħadd tersaq lejn in-nies, kif ħadd tagħmilha s-sitwazzjoni. Imma irridu niftakru li aħna aħwa. Aħna maħniex ġast jiena u Romina, jiena u oħti Romina, oħti Tanja, oħti Nancy. Aħna hekk nitkellmu bl-aħwa. Mela jekk verament aħna qed nitkellmu bil-bro u sis, speċjalment issa llum l-slang bro. Inkunu iktar bħala aħwa hawnhekk. Jew nkella nużaw din l-slang bro u nitqu flimkien, mhux x'idwejja għandek. U ejja, supposta hawn niġu biex nifirħu, infaħru l-mulej, naqbżu flimkien, nanqu l-xurxin, nagħtu kuraġġ l-xurxin kif qalet oħti illum kollox disin qabel it-talim. Ejja mmorru flimkien Lut 10. Vers 19. Fejjajt la darba l-aħwa għanna l-fiduċja li nidħlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu billi ngħaddu mit-triq ġdida u l-ħajja li hu fetħilna il-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess. U la darba għanna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla. Ejjew nersqu b'qalb sinċiera u b'fidi sħiħa, biqlubna imnatfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bl-ilma safi. Inżommu fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kelmtu huwa dak li għamlilna il-weda. Naraw kif nistgħu nħajru lil xurxin għall-imħabba u għall-emil tajjeb. Ma ninqatawx mill-laqat tagħna flimkien kif ħadu drawwa jagħmlu xi wħud għamlu l-qalb lil xurxin u dan aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qed joqrob il-jum. U hekk li qed naraw li qed joqrob il-jum tal-aħħar l-għadu qas jiflaħ iżjed illi qed jinfurja ruħu anka tibda tara nies viċin tiegħek illi joħduha kontrik jiġġieldu miegħek tibda tgħid imma daw bis-serjetà jinqas għamil xejn. U tibda tinkoraġġihom u jgħidulek inti tindaħalx u inti ma tifhimx u inti għax moħħok f'Ġesu, aħjar moħħni f'Ġesu. Milli ħlif fil-ħmerijiet itwersi għajjat ġilliet għal xejn
U nista' nassigurakom il-rejba għal-flus il-mammon jeżisti 100%, mhux 1000%. Taf għaliex? Għax kissir li familja. Fej daħal il-wirt ma baqgħux jarfu l-aħwa. Firdu il-xurxin. Il-flus firdu lil-xurxin. Għas baqa familja. U aħna l-kuġina għas nafu jekk għandniex nitkellmu jew le. Għas nafu jekk irrix insellimila jew le. Jekk ix tħossa skomda, jekk tistax. Għaliex? Għax ikun hemm min ixewwex għar-rejba tal-flus. Emnuni aħwa, weġa kbira, weġa ġo weġa, illi tara familja bħal dik illi tant kellna valuri fuq xiex nitalmu, speċjalment minn nanna, għax jiena nanna kienet dejjem li turini u twiddibni fuq Kristu, dejjem in her own way, veru, imma meta kienet waslet fl-aħħar kontajt talba tas-salvazzjoni. U ma illi kienet għadha żgħira u bdiet tittellifa u bdiet tgħidilha kemm sabiħa dit talba, ħanejda magħha, kwiet bdiet tagħmilha kienet għadha żgħira. U qalita miegħi, illum naf illi ferħana mal-mulej. Naf li għadha taqbes mal-mulej. Għalhekk aħwa ma nħallux l-affarijiet tad-dinja ikissruna u kif se nagħmlu dan? Illi meta aħna nkunu għaddejjin minn turbolenzi, meta aħna nkunu għaddejjin minn testijiet, minn challenges kuljum, għandna niftakru li aħna għandna kuraġġ tal-jum. U hekk irridu ngħidu jien għandi kuraġġ tal-jum. U niddikjarawha dik. Għaliex? Għax l-jum meta hu jgħaddi bċertu, mux ma naqgħux fil-prajde, konfidenza men. Li u jaf x'għandu u hekk aħna nafu x'għandna fi Kristu. Hekk nafu x'għandna aħna mal-mulej. Imma hawn il-familja nagħmlu minn kollox biex ma titfarrakx, biex ma nitbedux. Nonoraw l-omna u l-missierna spiritwali illi jitilqu l-affarijiet tagħhom biex jilqgħu lilna. Taw ħajjithom, iddedikaw għalina dak kollu illi id-dinja kienet toffrihom ma tawx każ, telqu kollox. U tawna kollox. Aħseb wara kemm ħajtina aktar missierna tas-sema. Mela, kif għedna jekk hemm maħwa illi aħna ma naqblux magħhom, trid tagħmel minn kollox biex inti tirrikonċilja. X'inhi s-sitwazzjoni. Irridu naraw revival, irridu naraw il-Knisja tkompli tibbrilla u laqqas biex tiqpa' tesana, irridu li l-permessi jaslu biex il-Knisja kompli tikber u jiġu iktar nies u tkompli tispredja f'Malta u Għawdex kif nisejra u tkompli tikber f'Għawdex f'isem Ġesu Kristu u tkompli tikber fl-Ewropa u madwar id-dinja kollha. Mela, ejja ħammorru fl-ewwel Pietru 4, ħanaraw x'ħajdilna. L-ewwel Pietru 4, vers 7. Ripu it-tmiem ta' kollox, għalhekk kunu għaqlin u meqjusin biex tagħtu ruħkom għat-talb. Fuq kollox ħajkolkom imħabba sħiħa lejn xulxin, l-imħabba tagħti kotra ta' dnubiet. Ilqgħu il-xulxin bla tgergir, kull wieħed minnkom jgħix skont id-don li rċieva u jinqeda bih għal ġid tal-oħrajn, hekk tkunu
amministraturi tajbin tal-grazzja ta' Alla li hi ta' ħafna xorta. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-kelma, jippretka l-kliem ta' Alla. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-ministeru, iħadmu bis-seta li Alla taħ u hekk f'kollox ikun igglorifikat Alla Ġesu Kristu. Li tiegħu huma l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lil Mulej. Ġifieri aħna għandna wkoll nonoraw il-min ikun jgħat fuqna, il-min ikun jgħat jipritka. Min ikun jgħat jipritka mhux ikun hemm burdell hemm wara. Jekk xi ħadd jgħidlek, oħt, hija, mhux hekk, titkellmux, tagħmlux storbju, ma tissuppervjawx. Ma tissuppervjawx, onoraw l-ushers illi qegħdin jiġu jagħmlu x-xogħol tagħhom u jqogħdu sija u nofs bil-wieqfa. Jaraw li kollox miexi sewwa biex jiġi onorat il-passer. Jew min ikun qed jitkellem jew Passer Marjella. Għandna nonoraw. Kombinazzjoni Edwin qed ipoġġi s-siġġu fin-nofs biex ma jgħaddux mill-kamera. Ħabba l-kamera, jaddulek minn ħdeħ, jew inkella jresquh. Taħseb li għal xejn hija temmek is-siġġu da kollu biex ma ddurx daqsxejn minn mal-ġemp. U jekk ikun hemm xi ħadd fin-nofs għidlu jimportat ħanaddi brother jew sister. Xi jkun ġara b'daqshekk illi nimxu wejt fejt. Jekk hemm xi ħaġa li qed tiġi korreġut jew qed niġi korreġuta, ma nissuppervjax. Imma jekk naħseb illi jiena m'iniex naqbel dak il-ħin, ikkalma. Itlob apoloġija. Anka jekk m'għandekx tort. Kif qal il-pastor, he felt at peace. Because he did his part. Għax għamel il-parti tiegħu. U baqa fil-paċi. Inħossuh il-weġġat tiegħu għax jien ilni hawnhekk 12 sena ġifieri u nafu s-sitwazzjonijiet. Brandon ilu 18 sena. Tibdaw taraw l-affarijiet li meta timti tibda taqta pass wara pass. L-eruq tiegħek ħajibda jinqata. L-eruq tiegħek ħajibda jitbiel. U tibda il-fera tibda titnawwar u tibda tiġi tinten. Mela x'ħanamlu? Ħanapprezzaw u nnożżu il-minu fuqna. Ma nivvintawx inkwiet. Kif jgħid il-pastor, insolvu il-problema. Mhux jinħoloq inkwiet. Jew jiena rrid ir-raġun. Inti m'għandekx raġun. Jien m'għandix raġun. Imma Alla illi jara u jiġġudika. Għalhekk aħna nimxu b'qalb umli. Diffiċli kultant iva. Għax jkollok abtitt ikollhom bħal kornek. Meta tarahom jagħmlu kollox kontra. Imma, take a deep breath. Ejdlu Mulej, ejni inti. Bħalma milt nhar it-tnejn. Kien hemm kollega tiegħi bdiet ittellaħħom li, għal kien isir Mulej għaddi sejni inti. U nitlob u nipprova ma nirrabjax għax kollok abtit fur. Imma l-għadu jipprova b'daw l-irqaqat illi aħna biex taqbżilna, biex nirrabjaw. U aħna nafu li r-rabja mhijiex ġejja mill-Mulej. Dak kollu li huwa ta' negattività fil-ħajja tagħna m'għandniex bżonnu. Irridu narmuh. Iż-żibel għalhekk qiegħed biex titfu ġo żibel. Sfortunatament jgħaddi t-tnejta u l-sibt biss. Hemm bżonn li jgħaddi iżjed. Għax laqqas ma' riċiklu, msamma jista' jmur ma' riċiklaċ ukoll, ħanajtek. Riċiklaċ li laqqas.
ma' zibel, aqbad u jitfen. Ma nivventawx skużi. Għax jiena, għax irrid. U le m'għandix raġun ara. L-busija ta' ras, dik li qed inħoss bħalissa fl-ispirtu tiegħi, li jkollok rasek jibsa. Forsi ħatrattaba miegħi jew ma' xi ħadd mill-aħwa, imma jekk tħabbata mal-mulej għandek l-inkwieta, ma rridux nimxu b'din is-sitwazzjoni. Jekk verament aħna meta ġejna u tajna, aħsbu fl-ewwel ġurnata li ġejtu hawnhekk, illi tajtu ħajjitkom, tajna ħajjitna lil-mulej. Ħriġna u barra u għednielu li tkun ir-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Bħalma għamlet Marija qaltlu tkun ir-rieda tiegħek. Irridu nsegwu l-Marija f'xi ħaġa, segwuha f'dik il-kelma. Biss tkun ir-rieda tiegħek. Nimxu man-nies ta' madwarna bikunu ta' eżempju. Imma l-isem fuq kull isem huwa Sidna Ġesu Kristu. U biss jista' jgħinna. U l-Ispirtu Santu, illi meta nkunu ħanamlu ħażin, jew hemm bżonn li nirrikonċiljaw. Żgur li l-Ispirtu Santu ħajaqbdek minn dil-widna b'forsi bħalma kienet tagħmel xi mami tiegħi l-ewwel waħda. Mhux l-ewwel waħda li qlajta di qalat li widnejja ma msomma. Għax kont imqarba. Imma għaliex inkunu mqarbin? Għax irridu tgħaddi tagħna. Jiena u inti maħna xejn. Aħna mitna. Wans li aħna għamilna l-mamudija, wans li aħna tħallna taħt l-ilma. Daqshekk, ma baqa xejn. Erqet Fabien. Ma dix l-istess Fabien. Wans li ħarġet mill-ilma, ħarġet persuna ġdida fi Kristu. Bħalma ħriġtu intom ukoll miegħi. Ma noħorġux mit-triq illi tagħna l-mulej, għax kienu illi jurina fejn għandna mmorru. Ejja ħanaraw dan fl-ewwel Tessalonkin 5. Dwar il-ħin u żmien l-aħwa m'għandix bżonn niktbilkom. Intom tafu sewwa li l-jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħala ħallil bil-lejl. Għalhekk għandna nkunu lesti illum qabel għada. Issa, vers 3, meta kulħadd jibda jgħid sliem u mistrieħ, dak il-ħin stess għallu ġieħ fuq mara li tkun waslet għal-ħlas, tiġi fuqhom għall-arrieda għall-erda u ma jħilsu b'xejn. L-aħwa, intom m'intomx fid-dlam biex jum il-mulej jeħidkom għall-arrieda bħal ħallil. Intom il-koll u liet id-dawl u liet il-jum. Aħna maħniex u liet il-lejl, anqas u liet id-dlam. Għalhekk m'għandniex norqdu bħal l-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qies. Għax min jorqod bil-lejl u min jisker bil-lejl. La darba aħna u liet il-jum ejjew ngħixu bil-qies, nilbsu l-kurazza tal-fidi bħalma edna fil-bidu. U l-imħabba u l-elmu tagħna tas-salvazzjoni. Għax Alla ma għażilniex għall-għadab imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li meta lina sabiex sew jekk inkunu nisru u sew jekk inkunu rieqda meta jiġi ngħixu ħaġa waħda miegħu. Għalhekk farġu lil xulxin u ibnu lil xulxin kif qegħdin tagħmlu. Ġifieri l-Iskrittura qed tgħidilna.
Ġifri mhux ġas biss illi min qed iwassal il-messaġġ qed jgħidlek x'jaħseb jew x'inhu l-aħjar. Trid tidħol verament fl-Iskrittura x'inhu jgħid. Don't worry, l-Iskrittura trid tara kollha, mhux vers, jew biċċa, jew naqra. Hu s-sens u s-sugu li meta inti ħatmur taqra l-kelma tal-Alla, mhux taqra naqra jew x'jaqbillek tmur issib dawk li nafu nużaw l-internet imħabba. Mela sibt fil-imħabba li jekk jiena nħobb it-tifla tiegħi irrid insawwata. Ara l-kuntest. Għalkemm ġieli qalat xi daqtejn imma msomma. Imma għaliex? Għax trid tuża s-sens. Is-sens meta aħna naqraw l-Iskrittura mhux ħajjiġi minni. Ħajtijulek Alla. Alla nnifsu jimxi miegħek kull fejn tkun. Jekk inti xeda tikbi, jekk inti xeda x-xogħol, jekk inti xeda ma tal-familja, jekk inti xeda l-fellowship, jekk inti xeda waħdek fil-kamra tiegħek, jew x'imkien waħdek fil-karozza. Jiena l-għana tiegħi fil-għodu li għandi dik in-nofsija sakemm ma nasal għax-xogħol inkun qed nqatta' ħin mal-mulej. Għax l-unika ħin li jien għandi miegħu ma jimpurtax. Aqra l-Iskrittura jekk qiegħda fil-bathroom, għamel il-bżonnijiet tiegħek, aqra l-Iskrittura. Hemmx tagħmel dak kull l-unika ħin nista' nifhem. Kulħadd jgħaddi minn daw it-turbulenzi, kulħadd jgħaddi mill-ġenn u l-ħajja kif saret illum. Kien diġà qed tibda fi żmienna dejjem taġġel. Illum saret wisq. Għaskun taf x'ġara kif għadda l-ħin, kif għadda żmien. Il-verità hija l-Bibja. Irridu naslu flimkien, trid tasal, trid taqraħa. Trid illi Malta tfiq minn daw il-ġrieħ li qegħdin isiru. Idu nibdew mill-familja, x'infatti aħna ngħidu x-xogħol tagħna jrid jibda mid-dar. Jiena ħares lejja d-dar il-familja. I'm sorry. Insomma fit-talb. Imma tal-inqas meta jien niġri minn dak il-bib, jiena nsib is-serħan tiegħi, jiena nħossni komda, inħossni d-dar. Tħallux din l-opportunità li għandna tad-deb f'idejna. Mu biex infaħħar il-ħadd, imma mnuni minn dak kollu li għaddejt fil-ħajja tiegħi li qatt ma kelli stabilità fil-familja tiegħi. U ġieħ biss u rejection galor, kemm trid. Imma għaw għandna teżor. U rajna, u qed ngħidilkom rajna fit-12 sena li għandni hawnhekk. Rajna żgħażagħ jitilqu, il-ħaqthom meta kienu 60 ruħ, 70 ruħ. Darba spiċċajna jiena u Brendan u t-tifla. Sparixxa kulħadd. Imma bajna nissaru, bajna nitolbu. Bajna d-dejjin u ma tlaqniex, titlaqx. Darba kien hemm lider li għallimna il-bib laqqas jekk niftħu għal bniedem wieħed għax-xorta niftħu. U dik baqgħet ġo qalbna. Għaliex? Għax forsi dak il-persuna għandu bżonn, ħuna jew oħtna, għandha bżonn lajnuna. Tkun għaddejja minn xi affarijiet li għandha bżonn titkellem ma' xi ħadd. Għaliex m'għandekx tiftħu l-bib għax ħajkun hemm persuna waħda. Hemmx għalfejn tidħlu ġo l-kamra, aħna ġieli morna nieħdu kafè magħhom, jew tiekol xi ħaġa magħhom jekk huma ftit. Ġieli morna hekk, għaliex le? Imma ilqa' uri l-apprezzament li huma xorta ġew u taw ħinhom biex xorta jiġu. Avolja ġieli qas jkunu jistgħu jiġu xorta jagħmlu minn kollox biex jiġu. Ekk għandna nimxu bħala familja. Illum m'għadniex jiena u int,
Jiena u int ma teżistix. Aħna ħwa. Aħna ħwa. Għandna l-ġenituri tagħna they are over the moon. Nies tal-ġen, mhuwiex ta' tintefaqx pasture. Imma naf li jiġu onorati, ġejna korreġuti kemm il-darba. Imma nista' nassigurakom illi meta bdejt jien hawnhekk, ġejt ħin kollu neqret. Kont waħda li neqret nieħu għalija, mix-xejn u għax u kif u xiex. U l-pastor dejjem jgħid m'għandekx għalfejn tieħu għalik, trid tagħmel kuraġġ, m'għandekx għalfejn tieħu għalik, trid tagħmel kuraġġ. U kien jgħidha minn fuq il-pulptu. Għaliex le? Għax forsi dak li żballi jiena qiegħda nagħmel qed jagħmlu ħadd ieħor. Ma jfissirx li tieħdu personali u għandek tożu li għandek ġenitur qiegħed jikkoreġik għax l-iskrittura stess jgħidlek Alla stess jgħidlek. U l-pastor irid u l-pastor stana iridu jobdu lil-mulej li jridu jwidbu lil-uliedhom. Jekk ma nitwidbux, jekk ma niġux ikkoreġuti, meta kultant nagħmlu xi ħaġa ħażina, jekk ma tridx tiġi kkoreġut, taffiċ. Mhux qed nagħmlu affarijiet biex inti timxi l-qudiem, biex inti tagħmel minn kollox biex timxi l-qudiem. Titlaq tiġri barra u mhux il-ħama tiġbor, imma l-konkos kollu li hemm barra bit-trakkijiet kollox. Għalfejn ja ħasra. Da kollu biex nerġgħu mmorru fid-dinja. Meta aħna nafu li d-dinja x'qed toffri. Tibża tibgħat il-wliedek l-iskola. Qabel konna ngħidu rejt sejra l-iskola t-tifla si moħħok mistrieħ. Illum għaskun taf biex huma ġejjin. Bliema invenzjoni huma ġejjin. Le ma rridx nagħlimhom illi tfajla tittaqat taraċ, all right, jew inkella li ġiet bil-istork, jew bid-daj l-istork tużax biex tinħallat l-ġina. Mhux biex iġġib il-babies, all right, mhux ħanajdilha dawk l-affarijiet. Fejnhom il-valuri? Irridu nimxu fil-valuri, irridu ngħinu lil ħutna illi daħlu fil-politika biex jwasslu l-kelma tal-Alla. Li waslu biex jkunu jagħmlu il-wiċċhom għax dawn iridu niftakru li l-aħħu qegħdin jirrappreżentaw lilna wkoll. Għax jekk aħna ħanagħmlu xi ħaġa ħażina, xi ħaġa li aħna ma tixraqx. Oħtna Tanja tidher fuq television. Min Fabien? Lila? Intaw tmorru tgħidu li di River of Love qed tirrappreżentu lil xi ħadd. Għax inkun għamilt xi praspura minn tiegħi, għax irid nagħmel ta' rasi. Għax il-mulej mhux jarani. Għax ħadd ma jarani minn River of Love imma l-mulej qed jarani. Imma wassal il-loħtna biex tkun taf x'inhu jiġri ħażin. U waħdi trid tmur taffaċċja wiċċha fuq it-television. Daqshekk huwa l-passer tagħna illi jmur jaffaċċja u Passer Mariella illi jaffaċċjaw wiċċhom fuq it-television għalina u aħna bil-qedaw. Le, aħna familja. Aħna rridu nimxu wara xulxin. Nerġa' ngħidilkom il-ħajja diffiċli ħafna. Aħna nistgħu ngħidulkom għax għaddejjin li biex jiffinixxjaw il-post tagħna. Kemm ġiri u trid iddur u trid tlaħħaq u trid tistudja u trid tlaħħaq mat-tifla u trid tlaħħaq max-xogħol u trid naħaq. Niġjaw bdejn ngħidlu bis-saħħa tiegħek. Imma dalgħodu kpejt fuq l-kpejt l-ikbar bik kont ma nikbik jgħid żmien. Imma trid tagħmel kuraġġ tal-jum. Mexxi m'intix waħdek. Jekk għandek bżonn lajnuna, aħna qegħdin hawn għal xulxin. Iqfu tkerħu. Ma titħares lejkom daw il-ulu ċuħ sbieħ. Tiġu jiskom
il-dijaw, il-wiċ. Bimniħira hekk, lex titkemxu minn wejja. U da kif se naraw? Ejja ħammurru naraw Proverbji 29. X'sana? Għassumali. Xi pjaċir. 15. Proverbji 29, 15. Il-bastun u twiddib jamlu l-orrif, imma t-tifel mitluq għal rieħu jamel għajb lill-ommu. Sakemm jaħkmu il-ħżiena joktar il-ħażen, imma l-ġusti jaraw il-waqa tagħhom. Widdeb lill-ibnek u jkun l-għena tiegħek, ikun l-għaxqa ta' qalbek. Ġifieri meta l-pastors tagħna, l-ġenituri tagħna jwidbuna huwa kmant minn Alla. Huwa kmant minn Alla li meta jgħidulek taffiċ taħrabx tiġri l-barra. Ejja lura. Għax inti trid toqgħod fej ħawlek il-mulej. Fej beda l-ewwel pass. Ma tkunx faċli xina l-ewwel darba li ġejt dejt nejtaw fej ġejt, konna ħażebbuġ. Qatt ma rajt dak il-briju ta' nies kulħadd jiġi jilqek u jiena jinnaqa' persuna riservata. Mhux għax irrid, ġifieri anke kont nimxi hekk. Aħseb wara kemm kieku dak iż-żmien qiegħda flok fejn qiegħda issa. Ma nimmaġinanix, ma kontx nolli rasi minn mal-art. Imma llum niftakar jien minn jien fi Kristu. U hekk trid tagħmel inti u jien. Flimkien, mhux inti u jien, aħwa, familja flimkien, illi ninkoraġixxu lil xulxin, mhux infarku lil xulxin. Glorja lil mulej. Mhux infarku lil xulxin. Jekk żbaljajt fuq ħuk ma' xi ħadd, muru itlob apoloġija darba għamilta. Għax kont irrabjata, ħafna kont irrabjata. Tkellimt ma' oħt u l-ispirtu kont qed nitlob mal-mulej u fl-ispirtu tiegħi ħassejt erġ li għandi nċempel u niskuża ruħi tal-li għamilt. Għax taħsbux li aħna ma nagħmluhomx dawn l-affarijiet. Imma rrid inkun illi niġġijaw illi meta ngħaddi minn dak it-test jien niġġijaw u nagħti t-testimonjanza. Għaliex għad xi testimonjanza tiqpa miegħek u tmut miegħek u titla l-ġenna miegħek jekk inti verament timxi fi Kristu. Il-bniedem kollox joħodlok. Tħabbilx moħħok. Għaddejt minna wkoll. Kollox ħaduli. Kollox ma kien baqali xejn. 16 sena ilu. Jiena u tarbija ta' ġematej. Don't worry. Tħablux moħkom. Titħassrux il-dak li jkun. Imma jnuħ jimxi l-qoddim. Imma dik il-persuna li mhijiex qed taċċetta u trid titgħażżen bħalma qal hawnhekk fejn jgħid qalilna fl-Iskrittura illi trid titgħażżen affarijiet tiegħek. Imma int qed tirriġetta mhux lili, mhux minn widbek, qed tirriġetta lil Kristu. Għax bħalma Kristu jgħidilna illi meta jiena kont qiegħed bil-ġuħ inti tmajtni, meta jien kont bilaċ inti sqejtni, meta jiena kont bla dar inti tajtni u lqajtni. Qed jgħid għal dak illi hu fil-bżonn, all right. Imma jridek titċaqlaq
ċaqlaq patattek, mux trid bil-fors toqgħod issaħħan is-siġġu. F'taħt lejsi, kulħadd jieħu pjaċir joqgħod taħt is-siġġu, fuq is-siġġu, taħt lejsi. U nisimgħu il-kelma relax. Issib kull skuża biex taħrab. Għaliex? Għax tikbirlek raqsek. Imma ftakar li se jiġrilek bħal ħamti damti li jelbitu rasu u ħarġu l-flieles. Tkunx ħamti damti. Imma kun sot fi Kristu għal-kelma tijaw. Ġejt imwidba, don't worry, itlob apologija. M'għandix tort għal wait, sorry. Ek trid timxi fil-ħajja. Tagħtix każ. Jiena naqar għal raħlija kultant naqra straightforward iżejjed. Imma tkun taf fejn miegħi. Għandek tkun dirett mal-bniedem. Tidwir, memx tidwir. Il-kelma i dik li i. Alla m'għandux tidwir. Jew irqod jispjegalek. Jew irid joqgħod jgħidlek għax ħanajdlek ħanini mela trid tgħaddi minn hawn. U mbagħad iddur dawra kif jagħmel il-pastur, xi seba' dawriet. Alla ħares kien San Nikola għax kieku naħseb mhux mija sablu. Tridu tkunu sodi fi Kristu. Il-pedament tiegħek huwa Kristu. Il-pedament tiegħek huwa Kristu. Dawk li hemm madwarek huma l-ispalla tiegħek. Dawk li hemm madwarek trid tonorhom. Anka b'messaġġ, bħalma qalet uħti hawn kienet introduzzjoni minn kulħadd. Kemm praise and worship, kemm il-pastor, kemm uħti li għat il-testimonjanza taħħa. Għat il-testimonjanzi tijek biex ninkoraġġu lil xurxin. Mux biex tweġġa, jekk ħadd offensa x'qalet xi testimonjanza u semmiet il-ġenitur taħħa mhux qed tgħidlek biex toffendi lilek għax ma wasalx biex tagħmel din il-ħaġa. Ħansi grazzi mulej kienet toħt li baqgħet tissielet biex omma ma toħodix l-injection. Ommi taħdem fl-ispiżerija, taf li l-affarijiet kif huma u xorta iwebsu rashom. Amen. Għaliex aħna meta nitolbu. Amen. L-iskrittura tajt f'Mark 16 l-aħħar vers jgħidlek laqqas jekk tixrob il-velenu. Inti mu ħajġrilek xejn. U hekk oħtna illi baqgħet tinterċedi. Hekk aħna għandna ninterċedu għal xulxin. Irrevelanti minn il-persuna. Aqbdu persuna kuljum jew fil-ġimgħa. Aqbdu persuna fil-ġimgħa mill-aħwa. U nitolbu għalihom. Nitolbu għalihom u nżommu fit-talb ngħidulhom lej għal min trida nitolbu. U żommuha fit-talb għadkom qastafu kemm tagħmel differenza. Ħanispiċċaw b'dan il-vers Psalm 92. Jekk forsi Nikolaj tniżlu biex jkunu jistgħu ikantaw magħha d-diska, please. Psalm 92, verse 12. Għajnejja jaqgħu fuq l-edewwa tiegħi. Widnejja jisimgħu bit-telfa tal-ħżiena li qamu għalija. Il-bniedem ġuss bħal palma jħaddar, bħal ċedru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej. Iħaddru il-bdieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Sa fiex juħitom il-frott jagħmlu kollhom ħajja u ħdura.
biex ixandru li ġust u il-mulej blata tijaj u ebda erq ma jinsab fih. Daqshekk hija importanti li inti fejn tiġi mħawel, fejn waslek il-mulej, int għandek tiqpa. Jiena u int bħala aħwa, bħala familja, irridu niqpaw nissapportjaw il-ġenituri tagħna. Mhux insiru ġenituri aħna. Bħal wholesalers hawn. Aħna maħniex wholesalers, aħna hawnhekk għandna il-kumpanija, il-main, CEOs. Ma jsirux wholesalers jekk ma jiġux jintbatu. Ma tistax tuża copyrights. Mur għamilha fid-dinja. Uża copyright tal-Coca-Cola. Għas toħroġ mill-ħabs. U inti tridu aħna rridu morru nafġu hemm barra u rridu nagħmlu ta' rasna. Trid tidħol, irridu verament nidħolu fl-iskrittura jiena u inti. Mela naraw bħala aħwa x'qed jgħid. Flok nitilqu u nħarbtu, niqpaw u nifjorixxu. Daqshekk hija importanti fil-ħajja tagħna. Ringrazzja lil Mulej, din hija kienet il-kelma llum li l-Mulej oġbu jagħti. Glorja lilek Mulej Qaddis li inti dejjem kompli tkabbarna u tħawilna u tagħmel fjuri u tifjorixxina u titla bħal riħa tfuħ dak kollu illi inti għandek għalina u għal ta' madwarna. Hekk nirringrazzjawk il-kulħadd ta' YouTube. Mela, mhux biss illi ħanajdulkom baj, imma ovvjament huwa importanti illi tirċievu lil Kristu fil-ħajja tagħkom. Tħallu lil Ġesu fiċ-ċentru ta' ħajjitkom. Hekk ukoll aħna nitolbu u nstendu jdejna lejkom dawk li qed tisimgħuna minn fuq YouTube illi f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret intom tkunu kollha imfejqa u dak kollu li intom għandkom biex tagħtu testimonjanza taħarbu tiġru lejn l-artal ta' Kristu, lejn id-dar tal-Alla li kulħadd jista' jiġi u milquh. Hawnhekk niltaqgħu l-erba' u s-sibt fis-seba' u l-ħadd fl-10. God bless you.